Fejbi, jek ma tikkalmax, mux ħan ifdemu, xinu jiġi l-ezat? Miċa li ma nafux fejni, kienen daħu biex jummaru niklu, ma tfaċċaċ. Polizija dan tommu, ma nafux sanab dun għamlu. Jek inċabru l-polizija bħalissa, ħajdu nari għaduk minni wisni. U l-miċa li nafu, jek. Ok, ħan iġi jem. Timotju. Xamilna. Bħal maġġatlek, kelli neħles minnu. L-ewwel is-sitwazzjoni qiegħda taħt kontroll. Mhijiex taħt kontroll. U mhux se tkun taħt kontroll jekk ma neħilsux minn Michelin u omma. Dawk it-tnejn ilhom jaqalgħuna nkwiet. Mhux qed tipproponi. Qed nipproponi li neħilsu minnhom. Iddeċidejt li ma nix nibqa' aktar miegħek. X'inhu? Jiddispjaċini, Karl. Imma aktar ma jgħaddi żmien, iktar minn tix tiftaħ qalbek miegħi. Intu tlifna tfal l-affarijiet marhom il-ħażin għall-art. Stanna, Mawla. Stanna. Taf li bħalissa jien għaddej minn ħafna. U jien le? Naf li inta għaddej minn ħafna wkoll. U naf li mhux dejjem qed inkun hemm għalik. Imma minn tant nies inti għandek tifhimni. Taf minn xi xina dej. Dak hu l-punt li ma nafx. Ma nafx minn xi xinta dej. L-unika affarijiet li nafu ma dawk li jogħġbok tajdli. Waqt li ntkun ix-xogħol jiena nqatta' ġrani tagħu waħdi. Naħseb fuq dak kollu li ġara u għaliex. Sal-ġurnata mqazza tal-lum għandi ma nafx għaliex mitu tfal. Taf kemm il-darba għatlek biex nitkellmu. Jew għalmen unkellmu l-Franco indejjem tajt li m'hemmx għalfej. U issara kif spiċċajna. Nan, kellimni tajt! Albert, kif? Nanu, ġil-nanu Albert! X'inhu? Għandik għedġek ta' għek biex inkelmu sentu biex għut maħna ġatta ta' ta' si kina xo saqqo għalbi. ċempilt l-ambulanza? ċempilt? Jo, ċempilt jo. Għasem ċiħi għasċi għalbi. Nannu għalbi. Nannu meħi għalbi. Is-sur Wells kien xjentist. Rrit jazem il-ħak li l-ek, minn fuq s-sfell, minn barra minn ġo. Rrit jgħamil ċertu esperiment bik. Konza tkun jisek ġurdien. Qed tifhem? Issa se jiġri. Jiena tkellimt ma' Timotju u suġġerejt li hu li jkun aħjar għall-komunità li neħilsu minnek minn ommok. Please, ma tkomx għalfejn. Ara, jien ħa nagħmel dak kollu li tajduli, vera. Tinkwetax, Michelle. Jien salvajtlek ħajtek. Għax għedtilt l-Edward Wells. X'għamilt? Tilt innannu ta' Kimberly? Konti preferi noqtol lilek? Le, ta' zgur li le. Imma li toqtol jgħal. Mur id-dar, Michelin. U millum il-qoddim, ta' meċċej li jistej per okala li kajtek. Jinta' tkun tiegħi biss. Niva Luċu, jien rrid inkun tiegħek. Tiegħek biss. Jien li toqtol. Le, ħallini. Okay, Anna. Iva, okay, tinkwetax. Xieċralek? Għalumt li jina mluċu konna fissodda u konna konna, insomma, taf konna t-namlu. Minda stant nis, insomma, minda stant tanġli luċu. Eżatt. U jina kettu kolli maħt, ma tant kem ma nafxu, tant kem kien reali miej li stajt insomma irħatal fuq għalli kallu fuq u għettifem. Għax tinkwet, Anna, dik kienet bis ħolma, emminni. Kem Oh, Margaret, I'm not legit. Kevin. I took him for the high neck. No, I tried to provide you, but I didn't Kim. Albert, prova your Tony. Kim, what a tent. I'm not here to hear history, Mr. Wells. I'm not going to be able to Iva, ma... Bħet jammeli sinjalli, jirrit... ...prova jiktab xoħħaġa.
Naħsebet tipprovajdilna ma pruvaj joqtlu. Manna notijak palissa maqbad. Għaliex kiteb Albert? Ah, ma kiteb xejn. Eżatt. Kullim tħassis. X'mi jiġri lu għajt? Ma nisma' hemm. Jien hemm nerġa' kellim daqs il-professur, okej? Le. Le. Tħadħalix waħad miegħu. Kemm? Albert, importa toqgħod li daqsxejn miegħu sa manager ura. Iva, mela le. Bil-qalb kollha.